Dan huwa Edward Borch, raġel ta' 41 sena li sa sena u nofs ilu kien għadu jimxi. Jena sena u nofs ilu kont waqajt lura u xbat il-kostoni u spiċajt paralizzat minn sidri l-isfel. Sawa, wara żmien lajti u mbagħad spiċajt għamil żmien ħolma tertej, mbagħad għamil żmien ieħor għal-terapija sawa Caring Grip. Jgħid li għalkemm il-paraliżi tiegħu hija permanenti, grazzi għat-terapist il-kundizzjoni tiegħu marret kemm xejn għall-aħjar. Kien blajnuna fost oħrajn tal-Community Chest Fund u l-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità u ta' diversi entitajiet oħra li minflok baqa' l-isptar mar joqgħod id-dar fejn biddel diversi affarijiet fl-appartament tiegħu biex ikun jista' jgħix fih. Meta mar joqgħod id-dar minħabba l-ħin twil li għamel fuq il-wheelchair, spiċċa b'bedsor. Issa l-problema bes li għandna diabetiku mhijiex daqshekk easy illi tagħlaq daqshekk malajr. Għall-kundizzjoni tiegħu u anke għal din il-ferita għalinna li jieħu mal-40 pillola kuljum. Waqt li jgħid li jingħata l-mediċini mingħand il-gvern kif inhu intitolat, għalinna li għal dawn l-aħħar ġimgħat iżda spiċċa joħroġ il-flus minn butu għall-Actisorb, garża medikata li suppost intitolat li jieħu b'xejn li għal dawn l-aħħar ġimgħat out of stock. Actisoraw ma jistiċi xejn iktar, għasina mill-istaqsejt ma jistiċi xejn iktar, u ilhom nieqsin mit-12 ta' Ottubru. Inċempel kuljum u dem jgħidu li m'għandhomx. Din il-garża tintuża biex fost oħrajn tneħħi l-fjammazzjoni. Kull kaxxa tiswa 39 euros kważi 40 euro, neqes xi ftit cents. Daw irrid nuża tnejn kuljum. Sawa, jiġifieri f'ġimgħa qegħdin insemmu irrid around 60 euros. Spiża li f'xahar tammonta għal 240 euro għal Edward. Issa l-aħħar tliet ġimgħat għamilt kapriċċju kelli nixtieha 60 euro fil-ġimgħa. Sawa? Ma mistax kien nibqa' noħroġ jiena minn naqa tal-mart li għandi. Sawa, noħroġ 60 euro fil-ġimgħa. Edward jgħid li ma jistax jifhem kif din tinsab fl-ispiżeriji iżda mhux fl-ispiżerija tal-gvern. L-indanna jiena li kultant iċċebbel dipartimenti tal-gvern, tgħidilhom li qiegħed b'diżabilità, tgħidilhom li qiegħed fuq ma tinqegħdix.